Fit-tielet editorjal tagħha minn meta l-Gvern tilef il-maġġoranza fil-Parlament wara l-mozzjoni ta' sfiduċja, The Times titkellem mill-ġdid dwar elezzjoni ġenerali. The Times tgħid li l-Prim Ministru ma fadallux għażla ħlief li jmur għal elezzjoni ġenerali wara l-iżviluppi kollha li seħħew minn meta Franco De Bono inqata' mill-Partit Nazzjonalista. Fl-editorjal tagħha The Times tgħid ukoll il-konferma ta' Lorenz Gonzi bħala kap nazzjonalista mhix ser isservi biex tneħħi l-inċertezza għaliex Franco De Bono għadu ma trax it-talba tiegħu biex Lorenz Gonzi jirriżenja. Ftit kliem ikompli The Times anke jekk kif nu mistenni Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat kap, l-affarijiet ma jkunux business as usual la l-Partit Nazzjonalista u inqas għal pajjiż. The Times tgħid li bil-kontra ta' dak li qed jingħad mill-Partit Nazzjonalista li l-poplu ma jridx elezzjoni ġenerali, is-sentiment huwa li elezzjoni ġenerali hija l-aħjar triq għal pajjiż fiċ-ċirkostanzi preżenti. The Times tistaqsi x'inhu l-aħjar, jekkux li ntawlu s-sitwazzjoni sakemm il-Gvern jipprova jsalva, jew jekkux li mmorru għal elezzjoni ġenerali issa biex titneħħa l-inċertezza u s-sitwazzjoni politika terġa' lura għan-normal. L-inċertezza politika mhix ser tintemm waħedha, u għalhekk tikkonkludi The Times l-aħjar triq hija elezzjoni ġenerali.